Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-ippjanar Stanley Zammit ikkonferma ċaru tont li l-Partit Nazzjonalista ma jneħħix artijiet mill-iskema tal-iżvilupp. Huwa kien qed jirreferi għal dawk l-artijiet li kienu ddaħlu fl-iskema tal-iżvilupp fl-2006 minn Gvern Nazzjonalista. Dak iż-żmien dak il-proċess kontroversjali imsejjaħ ta' razzjonalizzazzjoni kien ta' dritt ta' żvilupp li lat ta' artijiet id-daqs tas-siġġiewi kollu. Il-Gazzetta kulħadd irrapportat kif fl-aħħar xhur kelliema tal-Partit Nazzjonalista ippruvaw jirkbu fuq is-sentiment ta' residenti viċin dawn l-artijiet illi protestaw għal fatt li fuqhom saru applikazzjonijiet ta' pjanar. Iżda ċittadini li għandhom jew bijaw dawn l-artijiet jitkellmu dwar kif tali applikazzjonijiet huma dritt li hu tagħhom bil-pjan lokali tal-2006. Quddiem il-messaġġi tal-Oppożizzjoni li qed tipprova tirkeb fuq dawn il-każijiet, News qabel mistoqsija ċara u tonda lil Stanley Zammit jekk jemminx li min għandu artijiet f'żona ta' żvilupp għandhom jitneħħewlu issa u jekk fuq kollox ix din il-politika tal-Partit Nazzjonalista. It-tweġiba skjetta ta' Stanley Zammit kienet le. Min għandu art fabrika li qed tgħidulu li se tneħħwielu miż-żona ta' żvilupp jew le? Le. Fi kliem sempliċi l-kellim tal-Oppożizzjoni konferma li dawk l-artijiet kollha li fl-2006 ddaħlu fl-iskema ta' żvilupp se jibqgħu propju għal dak il-għan, jiġifieri li jiġu żviluppati. Ironikament fl-aħħar jiem Stanley Zammit kien iżżurrieq biex jagħti l-appoġġ lil numru ta' residenti li oġġezzjonaw li art tiġi żviluppata, anke jekk din iddaħlet fiż-żona tal-iżvilupp f'dak il-proċess tal-Gvern Nazzjonalista fl-2006. Dwar li l-Partit Nazzjonalista m'għandux ħsieb li jirrevoka d-deċiżjoni li ttieħdet fl-2006, anki l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien iddikjara pożizzjoni simili huwa kien qal li mhux se jidħol fuq id-drittijiet tan-nies li jiżviluppaw il-proprjetà tagħhom. Dan anki jekk fl-istess ħin jitkellem dwar il-bilanċ ambjentali biex jipprova jintoġob ma' kulħadd, kull darba li tfettxi applikazzjoni fuq dawn l-artijiet.